nar il-ġimgħa li ġejja se tkun qed tiftaħ il-ġimgħa għas-servizz pubbliku. Ġimgħa tas-servizz pubbliku li se tkun differenti mill-oħrajn ta' qabilha, se tkun qed tagħlaq kapitlu u tiftaħ kapitlu ieħor, se tkun qed tagħlaq it-tiġdid tas-servizz pubbliku li ilu għaddej għal dawn l-aħħar snin biex tiftaħ ieħor li wasalna l-istrateġija ta' 5 snin li permess tagħha naqdu tliet elementi prinċipali li għandu s-servizz pubbliku. In-nies, it-teknoloġija u s-servizz fih innifsu. Se tkun ġimgħa għas-servizz pubbliku b'rispett sħiħ lejn ir-restrizzjonijiet li hawn bħalissa, it-tieni darba li qed nagħmluha. Imma fl-istess ħin turi l-flessibilità tas-servizz pubbliku. Bħalma matul din l-imxija, bqajna nagħtu s-servizz tagħna. Minkejja kollox, hekk ukoll il-messaġġ tagħna jrid jasal bl-istess saħħa li kien jasal qabel. U din is-sena wkoll se nkunu qed iwasslu l-messaġġ tagħna b'saħħa, se nkunu qed niftħu vetrina fuq ix-xogħol tal-ħaddiema tal-Gvern. B'modi differenti. Se nkunu qed niddiskutu l-elementi prinċipali li fuqhom se tkun mibnija l-istrateġija li se jkollna mill-bidu tas-sena li ġejja. Fuq kollox se tkun ġimgħa servizz pubbliku li tirrikonoxxi is-sem ta' diversi ħaddiema, ta' diversi uffiċjali pubbliċi li għamlu ħilithom biex għamlu dak l-extra mile li għamlu ftit iktar mill-oħrajn biex iwasslu s-servizz tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar se nkunu qed niffukaw fuq il-ħidma ta' tfal ukoll u fl-istess ħin ikun qed irrawmu karrieri għas-servizz pubbliku tal-ġejjieni. Servizz pubbliku li jrid jinbena fuq il-karrieri li se jażlu dawn it-tfal meta jikbru. Kompetizzjoni li nidejna aktar kmieni din is-sena li permess tagħha staqsejna l-itfal x'tixtieq issir la tikber. U hemmhekk rajna l-kreattività ta' tfal, ix-xewqat ta' tfal li se jkunu murija furi apposta u anki fi premjazzjoni li se nkunu qed nagħtu. Dan kollu il-ġimgħa servizz pubbliku li se tiftaħ nhar il-ġimgħa li ġejja u tagħlaq ġimgħa wara bl-arfien lil ħaddiema u anki bid-diskussjonijiet li se nkunu qegħdin nagħmlu.